Il-kellima tal-Oppożizzjoni għall-Arti u l-Kultura, id-deputata Julie Zara, f'artiklu fil-Malta Independent on Sunday, ippruvat tagħti l-impressjoni li l-programm popolari Love Island qed jintwera bħalissa apposta minħabba li għaddejja kampanja elettorali. Fil-fatt, kitbet li ma taħsibx li dan sar b'kombinazzjoni u li tħoss li meta kull darba l-pajjiż jgħaddi minn mument li jeħtieġ spezzjoni fil-fond xi ħaġa straordinarja ta' divertiment mal-art titnieda. Jirriżulta li l-programm Love Island ilu mħabbar li se jkun f'Mejju ta' din is-sena sa mit-tieni nofs tas-sena li għaddiet, li imma deċiżjoni ttieħdet mingħajr ebda intervent tal-Gvern imma tirrifletti d-deċiżjonijiet kummerċjali ta' kumpaniji privati. Iżda l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista komplit li meta l-Belt saret Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2018 dan ukoll kien infassal biex jaljana lin-nies dak li kien għaddej fil-pajjiż. Dan meta kien Gvern Nazzjonalista stess li fl-2012 permezz tal-Ministru Mario De Marco mexa l-proċess biex il-Belt tkun il-Kapitali tal-Kultura fl-2018. Sa dan it-tant, dwar il-kontestanti ta' Love Island, Julie Zara qalet li dawn huma gruppi ta' eżempju umani impressjonanti u qatt li se jkun diffiċli għaliha tikkompeti ma' Kjana, Kjon u Kira, tħoss li se tkun kapaċi tagħmel aħjar minnhom.